Il-kap caretaker tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li wassal il-partit għal telf elettorali ikbar għażel li jiddetta lil kap suċċessur tiegħu. F'intervent telefoniku fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Busuttil appella lil kap tal-partit li jmiss sabiex ikompli jiġġieled lill-gvern. Stin negattiv, distruttiv u partiġjan li juża Busuttil u li wassal lill-partit għal telfa elettorali. Però ser ikun hemm responsabilità kbira wkoll fuq il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Il-kap illi nittama illi jkompli din il-ġlieda. Aktar minn hekk, Simon Busuttil infexx jattakka lill Prim Ministru Joseph Muscat b'dikjarazzjonijiet li kien jirrepeti ta' kuljum fil-kampanja elettorali. Jekk tiftakrux konna ngħidu aħna fil-kampanja elettorali. Konna ngħidu post Joseph Muscat mhuwiex fil-politika. Issa li l-elezzjoni tal-kap nazzjonalista tinsab xahar u nofs il-bogħod, Simon Busuttil reġa' qal li biħsiebu jkompli jaħdem fil-Partit Nazzjonalista. Qal ukoll li se jkompli jiġġieled kontra l-gvern, kliem Busuttil biex jipprova jsalva ġildu. Sajn diġà però għamilt weda ċara mal-nazzjonalisti mal-poplu Malti wawċi li anke kif nispiċċa minn kap tal-partit bħala membru parlamentari jinser nibqa' niġġieled din il-ġlieda. Aktar minn hekk, Simon Busuttil qal li pajjiżna huwa qar mill-Pakistan u mill-Brażil. Għax xi kultant aħna li suppostirna l-aqwa fl-Ewropa nispiċċaw qegħdin fis-sitwazzjoni ridikola jiena ngħidilha. Fi-stqarrija l-Partit Laburista nnota li Simon Busuttil qed jagħmel dan biex min issa jpoġġi lilu nnifsu fid-del tal-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista u jkun il-kap jassess lil kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Innota wkoll kif il-ħadd filgħodu Busuttil attakka l-indipendenza tal-qrati u għażel li attakka ġudikant partikolari li sar ġudikant snin ilu taħt amministrazzjoni nazzjonalista. Kompla wkoll b'livelli ġodda ta' tajjir kontra pajjiżna stess, iżda l-Partit Laburista qal lill-poplu Malti ara f'dawn it-tattiċi u bagħat messaġġ ċar lil Simon Busuttil li dawn it-tattiċi maħmuġin ma jaħdmux.